Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard meta kienet jieħu sehem fil-programm il-Kamra fuq ix-Xandir Nazzjonali ikkonferma li d-diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef kienu komplew. Dan wara laqgħa li saret aktar kmieni dan ix-xahar fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg. Diskussjoni ta' dom għaddejjin mal-Oppożizzjoni, l-aħħar laqgħa li kellna konna stradajna numru ta' kriterji li kellna nħarsu lihom qabel nerġgħu nirjassumu diskussjonijiet li ħajkomplu din il-ġimgħa stess biex nassiguraw li nimxu fuq isem ieħor li jista' jokkupa dik il-kariga. Id-diskussjonijiet mhux talli komplew iżda kif ikkonferma l-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti lill-midja. Il-Gvern qed ressa isem ieħor għal konsiderazzjoni tal-Oppożizzjoni u dan abbażi tal-kriterji li kienu ġew diskussa mal-istess Oppożizzjoni. Dawn l-iżviluppi jġibu fix-xejn l-attakki li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fuq il-Prim Ministru meta mal-Malta Today allega li l-Prim Ministru jrid li d-deċiżjoni dwar din il-kariga tittieħed wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Waqt l-istess programm il-Ministru Attard tfakkar li fl-4 ta' Frar il-Gvern ressaq riżoluzzjoni fil-Parlament biex jiġi evitat li l-qorti tispiċċa f'inċertezza minħabba nuqqas ta' tmexxija fit-tmun tagħha wara li l-Prim Imħallef Market Kuti laħaq l-età tal-irtirar. Sa dan it-tant Attard sostna li l-Oppożizzjoni u rid nuqqas ta' maturità politika fejn skontu fil-Partit Nazzjonalista prevalit il-pika fuq l-interess tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. F'dan il-kuntest il-Ministru semma l-importanza li jiġi introdott mekkaniżmu ġdid sabiex ir-rekwiżiti tal-maġġoranza taż-żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati f'ħatrit importanti ma jintużax bħala mezz ta' rikat politiku iżda jibqa' garanzija ta' qbil wiesa' u stabbiltà istituzzjonali. Ġifieri ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn iż-żewġ terzi li fil-kuntest tal-ġurisdizzjoni Maltija fil-politika hija konsensus bejn żewġ naħat tal-Kamra. Ma jistax dik is-sitwazzjoni tiġi bħala rikat fil-konfront tal-Gvern tal-ġurnata. Dik li ma tistax tkun. U allura għandna nħarsu lejn sitwazzjoni fejn ikun hemm ir-riflessjonijiet neċessarji biex ikun hemm aktar żvilupp kostituzzjonali.